Minn żmien il-COVID ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri, jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi €1 għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju €30 qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. L-għodwa t-tajba, nilqakom għal-qoddisa tal-lum immexxija minn Monsignor Charles Cordina, il-Vigarju Episkopali tas-Segretarjat tad-Djakonija fl-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. F'isem Ġesu nilqakom għal din l-esperjenza sabiħa ma' Ġesu li qiegħed fostna preżenti għalina u l-Qudiesa hija l-mument ta' intimità miegħu, ta' mument li fih nħalluh jidħol fil-ħajja tagħna permezz tal-kelma li se nisimgħu tal-Ewkaristija li se nirċievu. Hija grazzja kbira li dan Ġesu mhux biss ġie darba bħalma se niċċelebraw fil-miliet imma baqa' magħna. Kemm grazzja kbira li bħalissa wkoll kif tafu l-bieraħ bdejna dawn l-aħħar ġranet ta' preparazzjoni dik ngħidu novena tal-miliet u qed naraw f'dawn il-ġranet propju il-ġrajiet li waslu għall-miliet għat-twelid ta' Ġesu. U mod speċjali qed nieqfu fuq il-personaġġi tagħhom, fuq dawn il-persuni li kienu mill-qrib ma' din il-ġrajja ta' twelid ta' Ġesu. Ejjew għalhekk niftħu qalbna l Ġesu nirringrazzjawh lil Alla talli qed jagħtihulna brigal anki dalgħodu. Nitolbuh jgħinna ħalli din il-ġurnata ngħixuha fir-rieda u l-grazzja tiegħu. U nitolbuh ukoll jgħadirna fid-djufijiet tagħna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna rina Alla li jista' kollox jaffrinna d-nobitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla, intoġbok turina d-dija tas-sebħ tiegħek bit-twelid ta' ibnek minn Verġni Marija. Atina li b'fidi sħiħa inqimu l-misteru ta' din il-ġrajja tal-għaġeb u nġeddu dejjeb it-tifkira tagħha fġieħ li jistħoqilha bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla
u miegħek jgħix u jsaltal flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-imħalfin. F'dak iż-żmien kien hemm raġel minn Sora, mit-tribù ta' Dan, jismu Manuha, u martu kienet sterili u ma kellix tfal. U der l-anġlu tal-mulej lill-mara u qalilha: Ara, int sterili u m'għandekx tfal, imma int se titqal u tiled iben. Issa qis li ma tixrobx inbit u anqas xorb li jsakkar u tiekol xejn imniġġes. Għax ara, int se titqal u tiled iben u l-mus ma jgħaddix minn fuq rasu, għax it-tifel ikun nażir konsagrat lill-Alla sa minn ġu fommu u jibda jeħles lill-Iżrael minn id il-Filistin. U l-mara marret tgħid lill-żewġa: Ġie ħdejja raġel ta' Alla, wiċċu wiċċ ta' anġlu ta' Alla, wiċċ li jbeżżek taraħ. Ma staqsejtux minn ġie, u lanqas huma qalli ismu. U qalli: Ara, inti titqal u tiled iben, u issa tixrobx inbit jew xorb li jsakkar, u tikol xejn imniġġes, għax it-tifel ikun nażir ikkonsagrat lill-Alla sa minn ġu fommu sakemm imut. U l-mara wildet iben u semmietu Sansun, u t-tifel kiber u l-mulej birku, u l-ispirtu tal-mulej beda jaħdem ġewwa fih. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Mulej, mimli fommi b'tifħirek u b'sebħek. Mulej, mimli fommi b'tifħirek u b'sebħek. Kun sur ta' kenna lija, intwet li tiġ dejjem is-salvani, għax blata u fortizza inta lija, Alla tiegħi ħarisni minn id il-ħażin. Mulej, mimli fommi b'tifħirek u b'sebħek. Għax inti, Sidi, it-tama tiegħi, mulej, inti l-fiduċja tiegħi sa minn żożiti, fuqek serraħt sa minn twelidi, sa minn ġu fommi int ħadni. Mulej, mimli fommi b'tifħirek u b'sebħek. Nersaq quddiem il-kobor tiegħek, mulej Sidi, biex il-ġustizzja tiegħek waħdek inxandar. O Alla, sa minn żożiti int għallimtni u jien sissa għadni nxandar eġubijietek. Mulej, mimli fommi b'tifħirek u b'sebħek. O Erq ta' Ġesse, li waqaft bħala sinjal għal popli, ejja biex teħlisna u la tiddawwarx. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Fi żmien Erodi, s-sultan tal-Ludija, kien hemm qassis jismu Zakkarija, mit-taqsima ta' Abija. Martu, li kien jisimha Elisabetta, kienet minn ulied Aaron. It-tnejn kienu nies ġusti quddiem Alla u jimxu bla nuqqas ta' xejn skont il-preċetti u l-kmandamenti kollha tal-mulej. Ulied ma kellhomx, għax Elisabetta ma setax ikollha, u t-tnejn kienu mdaħlin fi żmien. Mela ġara li Zakkarija kien qiegħed jaqdi dmiru ta' qassis quddiem Alla, għax kien imissa t-taqsima tiegħu. U skont id-drawwa tal-liturġija, intażelu bix-xorti biex jidħol ġewwa fis-santwarju tal-mulej ħalli jaħraq l-inċens.
Waqt ir-rid tal-inċens, il-kotra kollha tal-poplu kienet qiegħda titlob barra. U derlu anġlu tal-mulej wieqaf in-naħa tal-lemin tal-artal tal-inċens. Zakkarija mar li raħ tħawwad u waqa' biża' fuqu. Imma l-anġlu qallu tibżax Zakkarija għax it-talba tiegħek instemet. Martek Elisabetta se tagħtik iben u inti semmieħ Ġwanni. Din tkun għalik ħaġa li tqanqlek bil-ferħ u tennik ħafna u jkun hemm bosta li jifirħu bit-twelid tat-tifel. Għax hu jkun kbir quddiem il-mulej. Ma jkun jixrob ebda nbit jew xorb qawwi u jimtela bi-spiritu qaddis sa minn ġu f'ommu. Huwa jreġġa' lil ħafna minn ulied Iżrael lejn il-mulej Alla tagħhom. U ġej qabel il-mulej mimli bl-ispiritu u l-qawwa ta' Elija biex jireġġa' l-qlub tal-missirijiet lejn uliedhom u lil dawk li ma jridux jobdu jireġġaħħom għall-għaqal tal-ġusti ħalli l-esti poplu imħejji sewwa għall-mulej. Imma Zakkarija qal lill-anġlu kif ikun żgur minn dan għax jiena raġel xieħ u marti mdaħla fi żmien. Wieġeb l-anġlu qallu jiena Gabriel li qiegħed quddiem Alla u bagħatni nkellmek u nwassallek din il-bxara tajba. U issa talli int m'hemmx kliemi li qed iseħħ meta jasal il-waqt, ara int tibqa' mbikkem u ma tkunx tista' titkellem sa dakinhar li jiġri kull ma ħabbartlek. Sadanettant il-poplu kien qiegħed jistenna lil Zakkarija u kulħadd staġeb bid-dewmien tiegħu fis-santwarju. Meta mbagħad ħareġ ma setax ikellimhom u ntebħu li kellu dara fis-santwarju. Beda jfehmhom bis-sinjali u baqa' mbikkem. Wara li mbagħad għalqulu iż-żmien tat-servizz tiegħu, reġa' lura lejn id-dar. Xi żmien wara martu Elisabetta rislet fil-ġuf u għal 5 xhur sħaħ fittxet li tinħeba min-nies għax bdiet tgħid hekk għamel miegħi il-mulej li jogħġbu jneħħili minn fuq il-għajb li kelli quddiem in-nies. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. L-ewwel qed nirringrazzjaw lil Alla li għal darb'oħra wasalna biex nerġgħu niċċelebraw flimkien bħala komunità nisranija it-twelid ta' Ġesu fostna din il-ġrajja li ngħidula tal-miliet. Hekk nirringrazzjaw lil Alla li jagħtina għal sena oħra din l-opportunità li nġeddu din l-esperjenza ta' Ġesu fil-ħajja tagħna għax hu ġie mhux biex jitwielet f'maxtura imma biex jitwielet fil-qalb tagħna. U aħna bħala nsara ġustament niċċelebraw dan il-mument propju biex insaħħu din l-esperjenza ta' Ġesu fil-ħajja tagħna. U llum propju qegħdin kif għadna f'dan iż-żmien tal-Avvent li fih qed nippreparaw għal darb'oħra lilna nfusna biex din il-ġrajja tkun tagħmel sens fil-ħajja tagħna u tħalli effett fil-ħajja tagħna. Fil-fatt illum qed naraw fil-qari żewġ ġrajiet ta' żewġ personaġġi, Sansun u Ġwanni. It-tnejn mweldin b'intervent minn Alla. Ira li il-ġenituri tagħhom tat-tnejn li huma ma setax ikollhom tfal u anki kienu anzjani. U l-ewwel ħaġa li tallimna dawn il-ġrajiet huwa li Alla jidħol fil-ħajja tagħna, jintervjeni fil-ħajja tagħna. U li kieku mhux għax l-intervent tiegħu, kieku aħna ma nistgħux insibu din l-esperjenza ta' Alla fil-ħajja tagħna, din l-imħabba tiegħu, is-salvazzjoni tagħna. U għalhekk kemm grazzja kbira li mbagħad dan wassalna biex nifhmu għalfejn kellu jkun l-intervent aħħari ta' Alla permezz ta' Ibnu Ġesu li twielet fostna u li fil-fatt tagħna l-ħajja. Jiġifieri dawn iż-żewġ rajiet qed jippreparawna għal dan l-intervent importanti li se jagħmel Alla biex jidħol fil-ħajja tagħna u jidħol saħansitra fid-djufija tagħna. Jidħol fid-djufija tagħna tad-dnub, tal-miżerja tagħna biex jagħtina l-ħajja. U s-sabiħ illum li qed naraw dawn iż-żewġ rajiet f'dan id-dawl ukoll. Jiġifieri il-ġenituri ta' dawn iż-żewġ titfal li kellhom jitwildu kienu limitati għax lanqas biss huma ma seta' jkollhom tfal. U hemmhekk tinduna kemm Alla jidħol jintervjeni propju bil-qawwa tiegħu. Dak li nsejħulu anke xi kultant aħna l-miraklu, l-intervent ta' Alla. U dan huwa ġrajja li tiġri kontinwament fil-ħajja tagħna. Forsi aħna stess xhieda
ta' interventi li Alla għamel fil-ħajja tagħna. Kemm il-darba tisma' nies, imnalla kien Alla. Imnalla kien Alla. F'dik iċ-ċirkustanzi partikolari li fiha kelli ngħaddi minn dik il-ġrajja u ninduna u ħafna drabi. Xi kultant anki jkunu ġrajiet anzi ta' tbatija. Ikunu ġrajiet ta' tbatija li però tinduna li mnalla kien Alla li sammek ħaj, pereżempju. Li fendejt fiha dik il-ħaġa, ma qtajx qalbek, li bqont brejt għaddej. U hemmhekk tinduna dawn il-mirakli żgħar u kbar li Alla jagħmel propju għax ixtieq jurina li qiegħed magħna, li qiegħed jakkumpanjana, li jidħol fil-ħajja tagħna, speċjalment nerġa' darb'oħra ngħid fid-djufija tagħna. It-tieni ħaġa hija li nindunaw minn dawn iż-żewġ rajiet li Alla anki jekk stess intervjeni xi kultant anki b'miraklu bħal m'għamel f'dawn iż-żewġ rajiet u jagħmel fil-ħajja tagħna, però fl-istess ħin jiddependi mill-korrespondenza tagħna, minn kemm jien se nikkorrispondi għall grazzja tagħAlla, kemm jien lil Alla se nħallih jintervjeni issa mhux biss fil-ħajja tiegħi wkoll, però anke fil-ħajja tal-komunità, fil-ħajja tal-Knisja, fil-ħajja tas-soċjetà. Jiġifieri Alla l-imħabba tiegħu wassala permezz tiegħek u permezz tiegħi. U għalhekk aħna rridu nkunu disponibbli għalih, għalhekk irridu nkunu lesti aħna li nħalluh jidħol fil-ħajja tagħna, ħalli mimlijin kif qalu darbtejn kemm għal Sansun u kemm għal Ġwan il-Battista, mimlijin bl-Ispirtu tAlla, mimlijin u anki meta ġie Ġesu, mimli bl-Ispirtu tAlla. Illa li xwa l-Ispirtu tAlla li jgħinna biex aħna meta nħalluh jidħol fil-ħajja tagħna nkunu nistgħu nkunu ta' dawl, ta' għajnuna, ta' sapport, ta' kuraġġ, ta' mħabba għall-oħrajn. Huwa permezz tagħna li din l-imħabba tAlla tasal għand l-oħrajn. U għalhekk huwa permezz tagħna li fis-soċjetà tagħna nkunu kapaċi nagħmlu d-differenza u nuru li dan Alla għadu magħna bl-imħabba tagħna. U hemmhekk tinduna kemm jagħmlu sens meta l-Knisja dejjem pereżempju għenet il-min kien imġarrab, min kien fit-tbatija, min kienu marit, minnu fi problemi, minnu fl-inkwiet. Il-Knisja dejjem ħasset li għandha f'isem Ġesu tippreżenta propju l-imħabba tiegħu fost il-poplu tiegħu. B'interventi anki li tagħmel propju poplu soċjali li tagħmel biex propju twassal din l-imħabba tAlla. U hemmhekk tinduna kemm hija grazzja kbira allura li nisimgħu l-kelma tAlla, naraw dawn il-ġrajiet li saru, li seħħew, però li għadhom iseħħu. U għalhekk naqraw għall-kelma tAlla dan mhux xi ħaġa tal-passat, huwa xi ħaġa tal-preżent. Issa qed isseħħ permezz tiegħek u tiegħi jekk inħallu li Alla jintervjeni permezz tagħna fil-ġrajja tal-umanità u fil-ġrajja tal-Knisja. Jew nkomplu l-mixja tagħna anki f'dan l-avvent ħalli nippreparaw ruħna għal darb'oħra ħansaħħu din il-preżenza tagħna ta' Alla fil-ħajja tagħna ħalli nkunu nistgħu bl-ispirtu mqanqal tiegħu inqanqlu madwarna dan l-ispirtu tal-imħabba tAlla. Ninsabu fil-preżenza tAlla dan Alla li jħobbna li jixtieqilna l-ġid, ejjew induru lejh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbijiet tagħna. Nitolbu l-ewwel nett għalina l-insara f'dawn il-ġranet ta' din il-festa żgħiża għalina biex ikun mument ta' tħeġġiġ fil-ħajja tagħna. Biex għal darb'oħra nerġgħu inġeddu il-ħeġġa tagħna li jkollna lil Ġesu fil-qalb tagħna ħalli jkunu li jispirana b'dak li hu sabiħ u tajjeb nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li f'dawn il-ġranet tal-miliet jinsabu mdejqa minħabba xi episodju ibes li seta' ġara fil-ħajja tagħhom u li ġara f'dawn il-ġranet tal-miliet ħalli huma wkoll isibu l-faraġġ tagħhom anki huma jsibu li ġrajja tal-miliet it-twelid ta' Ġesu hija ta' faraġġ u ta' kuraġġ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-familji tagħna. Saħħaħna fir-rispett u fl-imħabba ta' bejnietna f'dawn il-ġranet eżies li fihom il-familja tiċċelebra. Ejjew verament ikun mument fejn inġeddu dal-ispirtu sabiħ fil-familji tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li għaddew għal-ħajja l-oħra li żistana biex frott tal-imħabba tiegħek u tal-ħniena tiegħek tagħtihom li jgawduk fil-glorja tal-ġenna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-paċi fid-dinja. Għati grazzja li jiqfu il-gwerer, li ma jkunx hemm iktar tbatija fl-umanità u għati rrida tajba lil mexxejja li jsibu soluzzjonijiet ta' paċi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jew nduru lejn il-Madonna li
hija protagonista f'dan iż-żmien tal-Avvent, il-Madonna tal-istennija li qed tistenna t-twelid ta' Ġesu, jew nitolbu li aħna wkoll bħala jkollna din il-ħeġġa nistennew bil-qalb li Ġesu jitwielet fil-qalb tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fil-ħnina tiegħek mulej ħares lejn dawn l-offerti tajfa tagħna li aħna ġibna fuq l-artal tiegħek. Imlihom bil-qawwa tiegħek biex jiġu ikkonsagrati lilek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xira. Sewwa u xira tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien ngħidulek grazzi permezz ta' ibnek Ġesu. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-Verġni stennitu bl-akbar ossa. Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew fil-misteru tat-twelid tiegħu biex insibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art mlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewit. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola ta' smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem quddiem ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ bati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam tali dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra ta' dnubit. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan li għandna fostna huwa l-istess Ġesu li nhar it-tnejn se niċċelebraw it-twelid tiegħu fostna bħala bniedem. Però huwa dan l-istess Ġesu li b'imħabba qed joffrilna lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza.
Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabru l-mewtijek mulej, inxandru bil-ferħ għawmin tijek, u nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u mid-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu l-isfijiet, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u l-imamdin kollha. Ftakar fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. U fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqaddsa u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, ma' Zakkarija, Elisabetta, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju npoġġu il-fiduċja tagħna f'dan Alla, il-missier li jħobbna u li jixtieqilna l-ġid. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-nubitna bħal ma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek, nħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom U miegħek ukoll. nofru lil xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu Ġesu li jixtieq jitwieled fil-qalb tagħna. U għamilha possibbli bl-Ewkaristija biex dan iseħħ jekk naċċettaw. Ħenina aħna lkoll li ġejna mistiedna biex nirċievu lil Ġesu fil-qalb tagħna. Mulej, ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment,
nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Li tolbu. Dizik ħajra għal kull ma tajtna u Alla li tista' kollox. Fil-ħnina tiegħek nissel fina x-xewqa tal-grazzja li sejra sseħħ fostna. Ħalli b'qalb safja nilqgħu twelid tas-Salvatur tagħna bil-ġieħ kollu li jistħoqlu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu, kont bil-ġuħ itmajtuni, kont bil-aċċess ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma li mhux biss qed jitqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejknin fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura ir-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw, poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari. Tajjeb li nitlu f'link ta' posta li hemm loop.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd ikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talbtana eħlesina u qofmana Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna għalik isma' talbtana. Ġesu li twilet għalina rid tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna ħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erbeħ kollha speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tal-Batija, meta Sidna Ġesu mar fil-ġnien ta' Ġetsemani qatt jitlob u wereq l-araq tad-demm. Bissierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dubitna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bl-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa
umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, lik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna, ħlisna min-nar tal-inferno. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru ta' tbatija, meta l-sidna Ġesu rabtuh ma' kolonna u sawtuh. Missierna li inti fis-smawijiet titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubitna bħala ma naħfur lil-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, lik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna, ħlisna min-nar tal-inferno. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru ta' tbatija, meta l-sidna Ġesu poġġewlu fuq rasu kuruna ta' xewk. Missierna li inti fis-smawijiet titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubitna bħal ma naħfru lil-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa,
Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana. Ġesu li twilet għalina li tkun b'bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenera rwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tad-batija, meta l-sidna Ġesu qabbew bla salib u ġarru minn għand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dobitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa.
Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santisma urina li inti omna, għalik ismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi affrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infen, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu salbuh fuq is-salib u fuq miet. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semej u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dubitna bħalma naħfur lil-minuħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u ta' matana. Slim għalik li kien ngħidu li xaħna turufnatu li tefa. Dilek nitnedu aħna u nibku norfqu f'dan il-wid ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwalejna u ħlejniet tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semej u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dubitna bħalma naħfru lil-minuħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawr dejjem jiddifuhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazzhom Alla.
Itlob għalina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlob għalina. ta' Kristu, Itlob għalina. il-Knisja, Itlob għalina. tal-ħnina, Itlob għalina. il-grazzja talla, Itlob għalina. it-tama, Itlob għalina. li żjed safja, Itlob għalina. li żjed nadifa, Itlob għalina. muxebba, Itlob għalina. bla teba, Itlob għalina. li tistoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġib, Itlob għalina. tal-peril tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollu qaqal, Itlob għalina. xebba li tisħu kull qima, Itlob għalina. xebba li tisħu kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri tal-Avorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-mitimbin, Itlob għalina. farax tal-miktin, Itlob għalina. farax tal-immigranti, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultan tal-anġli, Itlob għalina. sultan tal-patriarki, Itlob għalina. sultan tal-profeti, Itlob għalina. sultan tal-apostli, Itlob għalina. sultan tal-martri, Itlob għalina. sultan tal-konfessuri, Itlob għalina. sultan tal-verġni, Itlob għalina. sultan tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultan amnista minn l-ewwel ħtija, Itlob għalina. sultan amtella s-sema, Itlob għalina. sultan tal-Rosarju Mqaddes, Itlob għalina. sultan tal-familja, Itlob għalina. sultan tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla, Biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati li inna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla il-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħsiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, dilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha u miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun il-missier għalina u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denin. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Sant Irrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. idkom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak repetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbirhom Alla Marija Santisma, imbirek għal-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Om, imbirek San Giuseppe arus tas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.